Il-ġimgħa l-kbira qiegħda magħna u bla dubju ta' xejn irridu nagħtu spazju lil Puttinu Cares għaliex din hija l-maratona tal-ġimgħa l-kbira fejn id-tbatija tingħaqad ma' ħafna mħabba. Imħabba għal eluf kbar ta' familji illi jingħataw l-għajnuna. Jiena kull sena għal grazzja tal-Alla onorata li niltaqa' ma' ħafna minn dawn l-istejjer u kull darba nispiċċa nħossni verament ħażin, imma fl-istess waqt tajjeb ukoll għax nara d-determinazzjoni, nara ħafna mħabba illi jkun hemm bejn il-familji, nara ħafna ukoll l-imħabba li jagħtu il-familja ta' Puttinu. Miegħi għandi lil Anġel Kuxkieri minn Puttinu Cares. Jiena nirringrazzjak għaliex kull storja Anġel illi inti tlaqqani magħha, inti ureni, nidħol f'qoxorti u nitgħallem ħafna li nibda ngħid imma kif jista' jkun ikollok pereżempju lil Kevin Muscat illi mar l-Ingilterra għal 56 darba għamel 44 operazzjoni u jibqa' jrid jgħix u jibqa' jgħid imma tajjeb tagħti inħossni issa u nibda ngħid jiena kieku mal-ewwel operazzjoni naqta' qalbi żgur. Dawn huma stejjer inkredibbli hemm Valentina u t-tifla tagħha Amy, tifla ta' 3 snin spiċċat bla sieq u xorta tar dik il-ħlewwa dik id-determinazzjoni. Anġel, inti ilek issa snin kbar intureni timmilitaw f'Puttinu tqum fl-4 ta' filgħodu tibqa' għaddejjin sibt, ħadd, festi, m'hemmx sick leave, m'hemmx leave. Lilek personali, ħanibda minn hemmhekk bħala inti kont charge nurse ukoll. Kif bidlek Puttinu, l-istejjer u l-familji ta' Puttinu? Bil-forsi jibdluk. L-ewwel ħaġa kif qed tajjeb inti dawn huma nies vera determinati, però mhux determinati biss, rajnihom jagħtu ħafna mħabba lil uliedhom u l-familjari tagħhom, imma wkoll f'daw is-sitwazzjonijiet li jiġu jagħtu jaqsmu l-esperjenza tagħhom, jagħtu ħafna mħabba lil ħaddieħor ukoll. Ħaddieħor li forsi ġej warajhom jew li għaddej mid-tbatija wkoll u qed jagħmlilhom il-kuraġġ. U dik hija mħabba ikbar imbagħad milli qed tagħti xi ħaġa lill-familjari tiegħek. Lilna personali bidlitna fis-sens li inti mbagħad tibda tgħid dawn huma l-problemi vera tal-ħajja. Dak kollu li aħna forsi noqogħdu nfettqu fuqu kuljum u għax għandi xahri ħażin u għax sibt it-trafik dawk huma vera affarijiet li jdejquna, imma fil-verità dawk huma challenges, dawk mhumiex il-problemi vera tal-ħajja huma daw. U Puttinu tallimt x'inhu dak li vera għandna nagħtu priorità f'ħajjitna. U barra illi jitkellmu l-pazjenti u letteralment iġibuk bla kliem b'dak li jgħidu minn tfal sa kbar, il-familji wkoll jispirawk ħafna x'il-familji jinbidlu wkoll. Però kollha kull meta nintervistom u jiena nħoss ħafna ġifieri naf li hija ġenwina di li ġejja minnhom mhux qed jagħmlu biex jidhru għat-televiżjoni hija verità. Illi daw iħossu li intom inti ureni il-familja Puttinu intom vera familja magħhom. Jiena nixtieq nistaqsi kif inti jirnexxielkom u t-tim tagħkom tkunu magħhom dejjem. Għax intom umani wkoll, għandkom ħajjitkom, ġieli tkunu ma tifilħux, għandkom il-familji tagħkom. Imma kif jirnexxielkom tibqgħu hemm għax ma ġietx qatt familja waħda li qalt li isma' ċempilt il-Puttinu u ma jwaġbunix it-telefon jew jien naf tkelli bżonn xi ħaġa u maqdew dejjem taqduhom. Kif jirnexxielkom tagħmlu din il-missjoni li għalija hija kważi impossibbli, ma intom tagħmluha possibbli? Naħseb dak huwa dmir tagħna u aħna qegħdin hemmhekk għalihom nagħmlu x-xogħol tagħna biex inservuhom u hekk għandu jkun għax huma dejjem minn tbatija kbira u aħna fid-dmir li f'din id-tbatija nkunu magħhom it-triq kollha. Nixtiequ fil-verità nagħmlu iżjed. Inti dejjem tista' tagħmel iżjed f'kull sitwazzjoni li tkun. Ġieli tmur id-dar taħseb u tgħid tisma' misni għamilt hekk u darb'oħra nagħmel hekk. Imma iż-żmien jgħalmek u tipprova tingħata iżjed dejjem. Ma mhux tippruvaw qegħdin verament tagħmlu għaliex kull storja li tiġi jgħidu dan.
Ejja ngħaddu għal proġett kbir li tħadd l-istuħ jikkalla jrid sena oħra, vera ħerqana jiena. S'April tas sena d-dieħla il-familji Maltin u Għawċin barra l-appartamenti ta' Satin se jkollhom aktar appartamenti issa fiċ-ċentru ta' Londra. Fiex wasaltu fil-binja u kemm se jkun hemm kollox appartamenti u kemm intom ħerqanin għaliex il-fatt li se jkunu fiċ-ċentru jfisser inqas dbatija biex jaslu għall-isptarijiet ewlenin. Tajjeb ngħidu li bej 60 u 90 pazjent kull xahar jitilgħu l-Ingilterra l-kura minn Malta. U għalhekk inħass il-bżonn tiegħu dan il-proġett għaliex fil-bidu aħna bdejna fuq it-tfal morda bil-kanser. Però mbagħad ftaħna l-għajnuna tagħna għaż-żgħażagħ, għall-adulti, għall-anzjani u għalhekk inħass il-bżonn li nersqu viċin ta' iżjed sptarijiet u nilħqu iżjed sptarijiet. Fosthom hemm xi 30 sptar differenti ġewwa l-qalba ta' Londra. Ma kienetx faċli biex naslu hemmhekk. Aħna hekk minn għalina meta tlaqna bl-idea edna bħalma għamilna ġewwa Satin u qed nipprovdu saqaf fuq rashom lil dawk kollha li jmorru fir-Royal Marsden Hospital. Edna ejja nagħmlu l-istess ħaġa fil-qalba ta' Londra. Però ma konniex nafu għal xiex deħlin għaliex dak kollu li jiswa 3 miljuni f'Satin u 10 darbit iżjed fiċ-ċentru ta' Londra. Anke s-servizzi jiswew iżjed, anke d-diffikultajiet sabiex tixtri u takkwista proprjetà. Però qegħdin hawnhekk akkwistajna l-proprjetà li hija 10 minuti bil-mixi biss minn ġewwa dawn l-isptarijiet u hekk qed nifrankaw ħafna dbatija lil dawn il-pazjenti biex ikunu iżjed viċin l-qraba tagħhom u anke lill-pazjent stess. Għaliex inti waqt li tkun għaddej mid-dbatija ma jkollokx dak il-vjaġġ twil sabiex tasal fl-appartamenti. Kollox ħajkonna 49 appartament x'ħin ikunu lesti dawn l-appartamenti fiċ-ċentru ta' Londra. Ara kemm se jkun hemm inqas dbatija la jkunu lesti dawn l-appartamenti hemm min jitla' naf ħafna ma naf jiġu f'moħħi Kevin Muscat qal jitla' darbtej fix-xahar. Jekk Minister żball Josephine Għandek Josefa kważi tgħix hemmhekk. Jiġifieri mnalla għandek pazjenti ieħor jismu Karl Bowerman li tela rib 200 darba l-Ingilterra. 200 darba. U dawn huma kollha pazjenti li qed jgħixu magħna u aħna qed nippruvaw nkunu ta' spalla għalihom bl-għajnuna dejjem tal-poplu Malti u Għawċi li fehem li din hija dbatija li għandna nidħlu għall-pazjent. Il-ġimgħa l-kbira l-maratona ta' Puttinu, ftit dettalji x'ħanaraw f'din il-maratona nafu li tkun maratona illi għalija veru tkun sabiħ għaliex fil-ġimgħa l-kbira li huwa jum fejn tirrifletti fuq dbatija tirrifletti imma hija għalija festa ta' mħabba wkoll. X'ħajkollna fil-maratona fil-ġimgħa l-kbira? Fil-ġimgħa l-kbira ħaniltaqgħu ma' dawn l-istejjer. Kull sija ħajinbidlu, ġifieri ħajkun hemm id-donation lines u magħhom ħajkun hemm biss tfal u pazjenti u ġenituri ta' dawn li ġew bżonn Puttinu Cares. U għalhekk se jkunu jistgħu jesperjenzaw ukoll dawn in-nies li ġew bżonn Puttinu Cares għenhom. Inħeġġuhom ikunu hemmhekk magħna sabiex din il-binja nkunu nistgħu inlestuha f'qasir żmien u aħna nibdew fid-9 ta' filgħodu ħankunu fuq l-istazzjonijiet kollha nxandru. Fosthom fuq tagħna fuq Television Malta, l-aqwa stazzjon. Nkunu qegħdin inxandru minn hawnhekk minn ġewwa l-PBS. Ekku. Ħanibdew mid-9 ta' filgħodu sa 3 ta' wara nofsinhar u hemmhekk nifqu biex nagħtu ċans lil kulħadd imur il-funzjonijiet tal-ġimgħa l-kbira u mbagħad jerġgħu jingħaqdu magħna fid-9 ta' filgħaxija sabiex inkomplu naraw iktar esperjenzi u nagħtu l-ċans il-pubbliku jgħin u jkun parti minn dan il-proġett. Kemm għandkom kurżità qabel ma nagħlaq tim magħkom bħalissa għaddejjin naf li għaddejjin gas dawn li jkunu magħkom dakinhar għandkom il-volontira. Ħafna, naħseb għandna mitruħ bħalissa kulħadd jgħin u kulħadd jagħmel il-biċċa tiegħu. Uħud minnhom ikunu l-familji stess li jkunu benefika. Ħafna minnhom għandna wkoll ġenituri li tilfu lil uliedhom li jkunu hemmhekk kull sena volja tilfu lil uliedhom iħossu l-bżonn li jgħinu tfal oħrajn biex huma wkoll ma jbatux. U nemmen ukoll illi kif tgħidilna tgħid intu anke Reni tħossu illi mill-ġenna hemm daw tant tfal li ħallewna li jkunu qegħdin warajkom naf li tħosshom u magħhom Dr. Viktor Kalvanja. Daw kollha nħossuhom magħna għaliex naraw mirakli kuljum u bil-forsi li hemm l-anġli fis-sema jipproteġuna.
Proset, Dr. Angel Kuxkiri, skużani, xa intervistajt ħafna tobba dal-aħħar, insomma, mux tabiba tajba, taska binti brava. Angel Kuxkiri, grazzi u koll inselli għal-Reni, Zerafa u t-tim kollu ta'kom għal-ġit li tamlu. Il-maratona ta' Puttino Cares fil-ġimma l-kbira segwu għalix qalbkom żgur timtela b'ħafna kuraġġ u b'ħafna imħabba. Grazzi li segwejtuna.